waqqafnik. Minħabba li fil-bypass għaw fuq kont jgħaddej over speeding. Il-limit huwa 80 km/h u inti kont għaddej 115. Għandna n-nistana l-oħra fuq. Għandna l-filmat tiegħek. Dan kien wieħed minn diversi sewwieqa li fl-għodwa tal-ħadd kien imħarrek mill-pulizija għaliex kienet issuq b'veloċità eċċessiva fil-bypass ta' San Pawl il-Baħar. Crew ta' 1 News sebaħ mal-pulizija li wettqet wieħed minn diversi operazzjonijiet madwar il-pajjiż fil-jum li tradizzjonalment wieħed joħroġ itur dawra bil-karozza jew mutur. L-operazzjoni tmexxiet mill-Ispettur Nicolas Vella mit-taqsima ta' traffiku tal-Korp tal-Pulizija li saħaq li dawn il-kontrolli jsiru biex l-abbuż li jsir jiġi mrażżan. Nagħmlu dal-eżerċizzju speċjalment il-ħadd filgħodu u anke f'ġranet oħra biex nikkontrollaw dan l-eċċess li qed isir. Aħna f'dan l-eċċess nużaw speed cameras handheld biex nkunu nistgħu nkunu mobile anke nduru f'diversi postijiet fit-toroq ta' Malta. F'każ partikolari l-ħadd li għadda sewwi inqabad isuq iktar mid-doppju tal-limitu tal-veloċità ta' 80 km/h f'din il-bypass meta nqabad mill-speed gun veloċità ta' 185 km/h. Ġimgħa wara kien hemm min ittanta xortih li jlaħħaq miegħu. Minkejja l-appell tal-awtoritajiet u anke l-preżenza iktar b'saħħitha tal-pulizija, xorta kien hemm min abbuża. Fost oħrajn dal-għodu l-pulizija waqfet vettura li fil-bypass ta' San Pawl il-Baħar kienet qed tagħmel veloċità ta' iktar minn 145 km/h. Honda Accord aħmar 146. Fil-bypass għaw fuq kont għaddej 146 km/h inti. Għandna l-speed camera fuq, suppost maximum 80, 80. Inti kont għaddej 146. Fil-fatt, fi ftit iktar minn sija, il-pulizija waqfet madwar 20 karozza, il-maġġoranza minħabba li nqabes il-limitu tal-veloċità fit-triq. Marbuta ma' din il-kontravenzjoni hemm tnaqqis ta' 3 punti u multa ta' 35 euro meta wieħed ikun għaddej sa 15 il-kilometru iżjed minn dak massimu. Min jaqbes iktar minn 15 il-kilometru fuq il-limitu jiġi multat 75 euro. Intant il-pulizija tkun ukoll għajnejha miftuħin għal kontravezzjonijiet oħra. Waqafna vetturi li ma kellhomx number plates, ma kellux tibsin seat belt, tinted glass u infringements oħra ta' regolamenti ta' traffiku. L-ispettur innota li dan l-abbuż fil-veloċità jidher li huwa dovut għas-sitwazzjoni kawża tal-imxija tal-coronavirus li qed tħalli t-toroq ftit iktar kwieti mis-soltu. Madankollu ħidmet il-pulizija ma taqta' xejn fejn bil-multa jew taħrika li jagħtu llum ta' fissalva l-ħajja ta' persuna milli tmut f'xi inċident ta' traffiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.